Il-Festival Lanja tal-Poplu, festival mistenni minn sena l-oħra, illum se jkun, illum din is-sena se jkun qed jittella fit-3 ta' Wissu is-Sibt, ġifieri bħal nhar is-Sibt ġimgħa, jekk Alla jrid bħalissa qed naraw ukoll hemmhekk poster bid-dettalji min jixtieq ukoll forsi għadu jrid jakkwista l-biljett, il-biljett jibdew biss minn miżera 10 euro, ġifieri vera għal show bħal dak li ħajkun qed jittella fit-3 ta' Wissu 10 euro u hija kważi donazzjon ħanajtek. U miegħi hawnhekk fuq is-sufan għandi żewġ persuni sbieħ u ħelwin u bravissimi, wieħed ili nafu mhux ħażin, Dario, kif inti Dario Bezzina. Nsellimlek Leontin lilek u l-kull min qiegħed jarana. Ekku, insellimlek Dario, ħadd pjaċi li rġajt rajtek u qed niltaqa' għall-ewwel darba ma' Florence għalkemm aħna ltqajna ftit fir-ritratti, insomma għadna ritratti hekk. Imma personalment ħansir nafek ftit illum. Mela Dario, ħanibda ftit minn Florence jekk ma jimpurtax. Florence jienu naqra ftit is-CV tiegħek ħanejtek titarif dwarek. Skoprejt li inti dan huwa id-debut tiegħek qed ngħid sew bħala kompetizzjoni. Ekku, tista' tgħid iva bħala xi ħaġa dwarek. Trid Florence. Iva, bħala kant jiena dejjem bdejt mal-korijiet fil-lokal, il-mellieħa, u anke f'korijiet oħra bħalma ngħidu l-iskola, anke għamilt sena ma' Kor Malta, u sadattant bdejt nitgħallem ukoll il-violonċell, ċello, li għadni ndoqqu sal-lum, ġifieri. U issa qiegħda hawnhekk qiegħda bħala solista din id-darba qed tħossu għax ovvjament hemm baħar jaqsam mhux hekk bej tkun kor u żwera Dario. Mu bej li tkun solista. X'kienet dik il-ħaġa hekk li ġelitek kif naqbad ngħid tintefa' għal din il-biċċa xogħol fil-kor? Issa ġiet ix-xewqa li nieħu bis-serjetà tal nitgħallem il-vuċi, so bdejt nitgħallem aħjar dal-aħħar ftit snin, u qed għaliex le. U kienet ġiet id-diska, jiġifieri l-ewwel diska li qatt ktibt. U kont se ngħidlek mhux biss tal-li qed tiddebuta bħala kantanta, imma inti l-kantawtriċi, kliem u mużika tiegħek. Ekku, iva. Iva, ktibta jiena, eżatt. Kif xtaqt int? Kif xtaqta jiena, eżatt. Bħala stil ta' kanzunetta? Bħala stil, issu stil daqsxejn Celtic folk. Enja, tipo stil ta' Enja? Enja, Cranberries, Iva, l-qatta. Isni qbatt l-istrument iċ-ċello u bdejt nagħmel pizzicato, jgħidula. U ħriġ ftit chords u jawreta taqbel mad-diska. U nibted din il-kanzunetta li jisimha Namra. Namra. Proset, Florence. Ok. Dario, il-kanzunetta tiegħek jisimha fis-Sidni. Waħda tin-Namra u l-oħra tfis-Sidni, tnejn sbieħ. X'jaw isbaħ milli tin-Namra u titfisset jaħsab dil-ħajja u tikol xikla tajba. Ejwa dejjem. Dario, għajdilna ftit dwar il-kanzunetta tiegħek fis-Sidni. Mela fis-Sidni kif. Ukoll kantawtur. Eżattament. Ġvera f'din il-kanzunetta, Dario. Kif tkellimt f'intervisti oħra f'programmi oħra, hija kanzunetta ta' mħabba b'differenza. Il-ninkanta għal dawn l-aħħar 20 sena, però bejn u bejn ruħiet kos jien qatt ma ktibt kanzunetta lill-ommi. U għedt ma jtażwel nikteb xi ħaġa u niddedika lill-ommi. F'din il-kanzunetta qed nesprimi l-importanza tal-figura tal-omm u l-om li tkun hemm f'kull ċirkustanza tal-ħajja. U qed ngħidilha tfis-Sidni bħal meta kont żgħir, u qed tinweda wkoll li la forsi tixjieħli u forsi ġisimha jibda jotor xi ftit ħankun hemm nfissidha jiena. Reċiproka inti, xi ġmiel. Vera, vera sabiħa. Proset, Ħaj ma ħejja, intu titkellem qed naħseb fija u fiż-żgħir taf kif li nittama li la nobloq jien. U ma jibqax jiddejja taf kif minni ma xorta jekk jiġi fis-Sidni bħalma sissa għadu jagħmel. Tajjeb, ismawni, il-parteċipanti l-oħra kollha, inkluża jien, kellna logħba tajjeb fil-programm hawnhekk għandi 4 envelopes.
erb enveloppi, wieħed isfar, wieħed aħdar, wieħed nisu fl-oranġ u liħor isu fl-aħmar, għax mhux kulur id-dritti jżomdaw. Xaħa intom tiddu tażlu kulur minnhom? Tajjeb, u mbagħad jiena se nistaqsikom il-mistoqsijiet li hemm f'dan l-envelop li ser tażlu intom. Memx rebħ miegħu sewwa binadda. Dana biex insiru nafukom ftit aktar, tajjeb? Ok, mela, Florence, x'kulur tażel inti? L-orange. All right, mela dan għalik, issa mbagħad insaqsik wara, tajjeb Dario? Tajjeb, ok. Nilħaq naħsibha. Iwa, siba sew. Tajb, għandna 5 minuti. Il-wġbu kemm il-wġbu ta' ma tagħmilx differenza, ġifieri jekk hawn mit-mistoqsija 20, ma tagħmilx differenza kemm il-wġbu. Tajjeb l-importanti li dak li jkun hekk telespettaturi tagħna isur jafukom ftit aktar. Ok, Florence, lesta? Lesta. Għara tlaqna, mela l-5 minuti telquk. Li kieku kellek tagħmel duett ma' wieħed jew waħda mill-kantanti parteċipanti ma' min tagħmlu u għaliex? Kieku nagħmlu ma' Dario. Tara ħija. Bil-qalb kollha. Tikdbuh bejnietkom intom jaħassax it-tnej kantawturi. U għaliex? Kelli opportunità li nisma' Dario kanta xi għandu f'orkestra melliħa. Kienet akkumpanjat mis-sena l-oħra kombinazzjoni. Iva, allura. Kinna ġiddit. Tajjeb ħafna. Florence, l-aktar ġeneru mużikali li tħobb tisma' meta tkun id-dar rilassata? Celtic music, Law fin varja ħafna, skont il-mood. Ġili naqarok, naqalep ukoll, dependi. Aħjar, il-varjetà sabiħa. Skont il-mood. Passatempi oħra minn barra l-mużika, inti semmejtinna li do il-violonċellu kol, apparti għandek xie passatempi oħor? Hiking, kieku, u l-murnom, n-hop murnom. Xie pjaċir. Bahar. Il-raġel jgħidlina kont futa xi darba. Jgħid nidħol fil-baħar ma naqalax, so probabbli konna inti vopa u jiena xi lampuka. Mela, x'ti preferi tiekol jew issajjar? U l-platt favorit tiegħek x'inhu? Nikol, u l-platt favorita pizza. Il-pizza. Tara. U xi tħobb imħawwar fuqha? Iktar vegetarian isu. Ok. L-aktar soundtrack ta' film li toġbok? Ta' film Franċiż, Le Fableau d'Estend d'Amélie Poulain, ta' Jan Tiersen. Tara, dana xaħġa mux familjari mija. Ħajkolli morru fit-tixa. Tara, tista' tirrepetilna x'kienax bil-Franċiż. Bil-Franċiż. Mela, Le Fableau d'Estend d'Amélie Poulain. D'Amélie Poulain. Mbagħad tiktibili qabel. Le Fableau de Fable, ġifieri l-istorja. The Amazing, jisek Le Fable. Il-Franċiż tiegħi sewwa mindu kelli 15-il sena sorma jissaddat tajjeb u ġmielu sewwa. Ok, li kieku kellek €4 miljun, Florence, x'inhi l-ewwel ħaġa li tagħmel? Nixtri post. Idea tajba. Mhux hekk qed tinvesti Naħles il-lawn. Sewwa. L-ewwel ħaġa tagħmel u toħles nagħtu dik tiġi package ħelu. Ok. Florence, li kieku xi ħadd vera stunat jiġi jitolbok parir fuq il-vuċi tiegħu. X'tgħidlu? Tgħidilha? Li tieħu daqsxejn training tajjeb, għax imbagħad jiddependi hemm min kun letteralment tone deaf, u hemm min forsi kollu bżonn daqsxejn imbottatura. Bil-mod il-mod. Eżatt. Jiena ma jkun isek ma. Jien ma naqtalhomx qalbhom mal-ewwel. Ok. Tajjeb. Meta tasal x'imkien tard, x'inhi l-aktar skuża komuni li tuża? Skużani ġej tard letteralment. Daqshekk. Daqshekk. Punto? Basta. Mhux affarijiet tiegħek. Imma qas tiskuża ruħek hu. Tajjeb, hekk sewwa u hekk xira. Florence, kanta silta mill-kanzunetta favorita tiegħek ta' kull żmien. Ta' kull żmien. I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around and he was dignified. Show me what it was to cry. Kemm li ma nismaħħa. Natalie Imbruglia. Natalie Imbruglia Torn. Natalie Imbruglia Torn. Proset. All right, kemm baqanna ħin għandna minuta, qisu bet ieħor. Mela, kif inhi l-lejla perfetta għalik? Toqgħod id-dar tara film? Tmur tikolik la tajba jew lejl clubbing?
fil-każ iktar ħaġa relax li noqgħod id-dar. Toqgħod id-dar tara film. Eżatt. Le Fable, whatever, dot, sewwa. Ġili mort konċert ta' kantant jew grupp barra minn Malta u jekk iva, li ma kien l-isbaħ wieħed u għaliex? Għadna mort nar konċert bar minn Malta. Laqqas jien, u to be honest, laqqas Malta ta' fin jaqbadni panik. Però- Jekk inkun ħankun ma' folla. Eżatt. On stage all right, mux problema, ċemmek nkun edha libera. Imma mal-nibza għandi diċċerta. Ma nafx. Ekku, mort nar leċċirin però. Għaw Malta. Għaw Malta. Ejwa, però. eżatt. Ok. Fi xaħna, 15 sekondi sa l-axħar wahda, ejja. Li kieku kellek tagħti parir wieħed lil sħabek parteċipanti, x'parir tagħtihom? Oliers mela jinu Dario. Kunu ġenwini u ħudu peċi. Yes, proset ħafna. Proset, Florence, emma, il-ħin eżat, zommejna miegħu. Dario, imis lilek għadek tiftakar il-kulur li għazilt? Niġi f'dubju ta' Isa, għanna isfar aħdar, jew aħmar Dario, Isa? l-isfar. Isfar. Ifuħda. Ħana raw xawa li klestu preparat Dario. Mela, l-isfar. Kien jaqbel ma l-libsa tijak. Ejwa. Florence. Eżatt. Mela, Dario. Sewwa, ħanibdew bl-ikel. Tajjeb, X'inhu l-kolazzjon favorit tijak? protein shake palissa. Ejja, Wara ejja. l-ġim. Ok. U regolari ġifiri ma Ejwa, titilfux? kuljum, Ma kuljum, titilfux, kuljum. Imma b'xi tomid differenti? Titfallu dik in-naqa frott. Għalli peanut għas tibdel butter, ftit. Ok. almond milk. Ok, U ħawwa tħammorru. Għabadni għabtit, ja ħasra. Dario, l-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, kellek? Darba kont sekondit, kont għadni student u kont għad naħdem f'uffiċċju partikolari. Il-boss tiegħi kien vera busy u għalli jekk tista' wieġeb it-telefon floki mwejdlhom li minix hawn. U ċempel dal-klient u għalli dattali mhuwiex qiegħed hemm. Qedlu le ta' mhuwiex qiegħed hawn. Għalli għandek idea fix ħajkun hemm? Qedlu fix ħadkun hawnhekk. Ta' tifel sew, innoċenti li jint. Kien l-ewwel ġob tiegħi. Provajt nagħmel. Għaxxaqta bil-Malti, insomma, kif ngħid. So dik l-iktar naħseb moment imbarazzanti. Helwa. Kont bqajt xogħol l-għada, bqajt tidħol daħlek. Pjuttost il-boss daħak. Allu Għalli kemm menu, inti honest, allu ma menu. tafx tikdeb. Ajma. Naddu għal-mużika, Dario, l-iktar mużiċist jew kantant li jispirak, Malti jew anka barrani. Jiena fan ħafna tal-Queen. Ġifiri anka l-uffiċċju hekk nitfa' l-Queen f'udnejja. U l-mużika tagħhom ma tmut qatt fl-opinjoni tiegħi. Vera. L-ewwel CD li kelli meta niftakar xtrali l-compact disc, missieri kienet propju tal-Queen. Vera, greatest hits tal-Queen kienet. Bellezza ma Umbat jmutu lokali, ovvjament, għandi rispett kbir lej Dorin Gallia. Kienet l-allima tal-vuċi tiegħi u għadni nirrispetta sal-ġurnata tal-lum ġifiri. U tkun qed issegwi l-programm ġifieri qed tuħu pjaċir żgur li semmejta. Nsellem Għax lek Darin. issegwih b'mod regolari. Itzija. Mela, l-aktar kanzunetta favorita mis-snin 80 jew 90 u kantanna sitta. Għalli kif smajna l-vuċi ta' Florence, nisimgħu tiegħek ukoll. 80. Naħseb xi ħaġa ta' Earth, Wind and Fire. Jew Queen, ovvjament. Queen? Fidej. The show must go on, jekk ħarġet fl-80s. Show must go on. Show must go on, yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Yes. Kontet naqra ximkien, meta kienet jirrekordja din Show Must Go On, wieħed minn tal-grupp insejt, ma sax niftakar min eżatt. Beża li ma kienx ħajrnexxielu jkanta, Freddy ma daħal fi-recording studio. Il-pitch, God bless. Xili ma tant ġa kien Iva. f'sistat u għada ħażina li siħbu stess beża li ma kienx ħajnexxielu ma Alla jbirku vera, il-vuċi tiegħu. Tal-bli. One of a kind. Mela, ħna fiex wasanna, għandna ftit inqas minn 2 minuti. X'ti preferi s-sifer waħdek jew ma' grupp, Dario?
Tnej esperjenzajthom ma' grupp f'ċertu pajjiżi nħossni iktar safe. Bħal pereżempju l-Asja. Nippreferi naħseb ma' grupp u jirnexxielek id-dur postijiet fej forsi laqas toħlomhom. Ekku. Ġili sifirt waħdek tassew? Iva. Xi ħaġa li m'għandix il-gazz. Anka fuq xogħol u hekk ġilli sifirt waħdi. L-ewwel darba forsi. L-ewwel darba tkun daqshekk ftit eċitat. Probabbli ommi kienet tkun iktar eċitata minni. Minnek ħasra. Ejdli x'inta sal-ħotel. Nista' nimmaġina. Imma esperjenzi. Li tkabbirek naħseb ukoll. Eżattament. Okej. Ħanaraw daqsxejn l-aktar ġeneru ta' mużika li tiddejjaq tisma'. Qasem ġeneru li jdejjaqni naħseb. Forsi il-Metallica, meta jkun really hard rock. Vera, hekk daqshekk. Florenza, ma taqbilx miegħek ja ħasra hawnhekk. Naħseb qas Nirvana u x'Nirvana jew le. Skużawni. M'hemmx tagħmel, għalhekk il-baqra tinbek kollha u jgħid il-Malti. U tekno wkoll dak Tekno hemmhekk naqbel miegħek jien. Temmen fid-destin jew taħseb din tkun l-aħħar mistoqsija, jew taħseb li kollox jiġri b'kombinazzjoni. Nemmen li kulħadd għandu ktieb miktub għalih. Jien nsejjaħlu djarju tad-destin. Tara. U nemmen li dak li hemm miktub ħajseħ, ġifieri. No matter what. Iwa, aħna nikkontrollaw biss kif qed inti fil-messaġġ tal-jum. Kif taffronta dik il-ġurnata jew dik l-esperjenza ma dak li għandu jsir, nemmen li ħajsir. Ħajsir, ekku. Proset, Mistoqsijiet hekk li ġaluna nsiru nafukom ftit aktar mill-mod anke kif ġibtuna, però issa it-telespettaturi ħerqana biex jisimgħu il-kanzunetti tagħkom. Tajjeb, ħanibdew l-ewwel bil-kanzunetta ta' Florence Aquilina li ġib l-isem ta' Namra. Inti l-kantawtriċi mużika u kliem tiegħek stess. U mbagħad wara ħansegwu tiegħek Dario il-kanzunetta fis-Sidni kliem u mużika tiegħek stess ukoll. Ħudu gost segwhom żewġ finalisti oħra għal Festival Lanja tal-Poplu. Awguri. Schwiss.
darba għad nkommi. Ma l-ewwel nifs li tajtni il-biki bdiltu fer dik ħarasti kollha ħlewwa entni nom fil-mewġ fil-bot rajt viżjoni u għamiltni dak li jien ma l-ewwel passi tiegħi ħanaqgħu ma naqax kon dejjem hemm ma' ġenbi għallimtni ma nibżax mill-ħolm l-impossibbli sir possibbli id-dmuħ inżomm għallejl wieħed somni ħdejk imqarda l-lejl fissidni benninni wennisni kebbisli dil-fjamma l-imħabba l-għandi lejk twissimli ferraħni nessini sebbaħli din ħajti li minajrek m'għandix sens inta qalbi l-wens min dun frit minn miegħek it-tajjeb sar ħażin it-tifel ċkejken tiegħek sab li kraħ fis-sabiżmien il-ġranet saru xhur u gerbu snin għallejl wieħed somni ħdejk somni ħdejk imqarda l-lejl fissidni benninni wennisni kebbisni dil-fjamma l-imħabba l-għandi lejl twissimli ferraħni nessini sebbaħni din ħajti li minajrek m'għandix sens iżmini derri ma jnessix il-ġisem jotor u jixjieħ l-imħabba ma tmut qatt jasal dak il-jum fejn ħdejk tkun tridni nkun tħallini nfistek jien fissidni kebbisli dil-fjamma l-imħabba l-għandi lejk inta qalbi l-wens